Ma nifhimx in-nuqqas ta' interess minn ħata l-awtoritajiet fil-ħarsien ambjentali ta' kemmuna. Supposti ħaġa ċara li t-turizmu jrid ikun immaniġġjat b'sens ta' bilanċ u ħsieb tat-tul. Kien minn għalija li dil-bixra daħlet sew fostna u ngranat ruħha fil-ħidma meħtieġa f'dan qasam wara suċċess miksub bit-titjib tal-kwalità tal-baħar fil-bajjiet ewlenin tagħna. Imma niġu qed nikkuntradixxu kull man tqal li kellu jsir biex nimmiraw għal turizmu ta' kwalità għolja jekk nitilqu l-gżira ċkejkna ta' kemmuna għal kummerċjalizzazzjoni bla rażan. Persuna li la tieħu sehem fil-ġurnaliżmu jew fil-politika u lanqas tieħu sehem fl-attiviżmu ambjentali ikkonfermat li jekk qed jiġri. Għax żgur hemm limitu għalkemm kemmuna tista' tiflaħ ta' żjajjar. Limitu li jista' jinstab jekk mhux diġà ġie kkalkolat. Allura għandhom jittieħdu l-miżuri biex iż-żjajjar jinżammu ġodda l-limitu u l-prezz iċ-ċarġja tal-jom jkun jirrifletti din il-ħaġa. Mhix soluzzjoni f'dal każ żgur li tħalli s-suq jisuq.